Aħna nemnu fil-valur ta' kull persuna u l-poplu qed jirrikonoxxi il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista għax il-politika tagħna mhix ibbażata fuq il-populiżmu iżda fuq il-valuri. Il-politika tagħna hi waħda fejn il-persuna jibqa' fiċ-ċentru tagħha. Ħadd ieħor ma jaħsibix l-istess, tant li preżenta star candidates bħal Konrad Mizzi li kisser ir-reputazzjoni ta' pajjiżna u li kien kompliċi fl-iżjed deals ħżiena u korrotti li qatt saru. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kienet jiġi intervistat minn Chris Pereġin, ġurnalista Lavin Malta. L-intervista xandret fuq Net Television u Net FM kif ukoll fuq il-medja soċjali. Kull persuna hija importanti, il-politika tagħna mhux il-politika tal-populiżmu. Il-nies ġodda li qed nattiraw u li ħajkunu qed jgħinuna biex nagħmlu il-politika ġdida li rridu nagħmlu, illi qed juru li jemmnu fil-Partit Nazzjonalista, ħajkunu qegħdin hemmhekk, ħajjiġu ippreżentati, ħankunu qed nitkellmu biex il-messaġġ tagħna jibda jitwessa fuq pjattaformi usa huma dawk illi jemmnu fil-valuri tal-Partit Nazzjonalista, fil-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista. Matul l-intervista kienet trattata s-sitwazzjoni attwali u l-isfidi marbuta mal-coronavirus, Adrian Delija jgħid li l-partit immexxi minnu aġixxa b'mod responsabbli u matur sa mill-ewwel ġurnata meta kien jappella lin-nies biex isegwu l-pariri u l-ordnijiet maħruġa mis-Suprintendent tas-Saħħa Pubblika. Minnaħa l-oħra li kieku l-gvern għalaq l-ajruport mill-ewwel kollox jindika li konna nevitaw għadd ta' każi li eventwalment irriżultaw pożittivi. Mis-solsi dwar il-mozzjoni imresqa mill-oppożizzjoni matul din il-ġimgħa, Adrian Delija tenna li għandna dritt nieħdu l-isptarijiet lura la darba baqa' ma sar l-ebda investiment mill-barranin li minnaħa tagħhom qed jitħallsu għal xi ħaġa li mhux jagħmlu. Roberta Bella prova jitħaq bin-nies u le ma kienitx out of place, anzi kienet litteralment issa il-ħtieġa pratikament meta l-esiġenzi tagħna jitolbu illi ma nibqgħux inħallsu. We are still paying. Irrida mhux ħallasna 250 million u waqafna. Dwar l-immigrazzjoni, Adrian Delija tenna li għalih għal-partit immexxi minnu l-ewwel priorità tibqa' l-ħajja tal-bniedem. Madankollu wieħed irid jifhem l-obbligi internazzjonali li jgħoddu għal Malta daqskemm għal pajjiżi l-oħrajn. L-ewwel u qabel kollox illi fi kwalunkwe każ il-ħajja. Iddikjarajnija darba darbtejn naħseb ċari daqs il-kristall il-ħajja. Imbagħad l-obbligi internazzjonali. Da mhux aħna niddeċiedu, teżisti liġi. Il-liġi internazzjonali tal-baħar. U allura bħala pajjiż jekk aħna rridu l-reputazzjoni tagħna tibqa' kredibbli, jekk aħna rridu mmorru nitħattu mal-Ewropa biex ngħidulhom isma' aħna l-biċċa tagħna qed nagħmluha. Search and rescue qed nagħmluha. Issa l-biċċa tagħkom jekk jiġi stabbilit illi dawn m'għandhomx dritt tal-ażil jinbagħtu lura minnu fih. Jekk hemm istanzi fejn hemm human traffickers, irridu nkunu litteralment għajnejna fuqhom bis-saħħa kollha li tista' ttina wkoll l-Unjoni Ewropea. Fl-istess waqt qal li hu skorrett li suġġett sensittiv bħal dan jiddawwar f'ballun politiku. Mis-sozzi dwar is-sitwazzjoni finanzjarja qal li l-partit qatt ma ħataf artijiet jew binjiet pubbliċi bħalma għamel il-Partit Laburista. Minflok il-Partit Nazzjonalista u l-medja tiegħu jgħixu bir-reklami u blottijiet ġenerużi tan-nies.